Il-Forzi Armati ta' Malta mexxew eżerċizzju marittimu konġunt mal-Amministrazzjoni Ġenerali Libjani għas-Sigurtà Kostali bl-isem ta' Dolphin wieħed. Dal-eżerċizzju sar f'Malta bejn 17 u l-24 ta' dan ix-xahar u foka fuq xenarji ta' immaniġġjar marittimu mal-frontieri u infurzar ta' liġijiet marittimi. Dal-eżerċizzju li l-midja rċeviet filmati tiegħu mill-Forzi Armati ta' Malta inkluda attivitajiet kemm fil-port kif ukoll fuq il-baħar bilan li jkompli jiżviluppa l-prinċipji li ġew malma matul dan il-kors. Dan biex jinqasmu l-prattiki operattivi utilizzanti waqt it-twettiq tal-operazzjonijiet marittimi, fl-istess waqt li jkomplu jitjiebu l-kooperazzjonijiet, il-kapaċitajiet u l-interoperabilità bejn il-forzi. L-Amministrazzjoni Libjana użat żewġ bastimenti tal-assal dan l-eżerċizzju, filwaqt li l-Forzi Maltija parteċipat b'żewġ ajruplani bil-ġwienaħ fissi u helicopters, boarding team, directional staff u bosta assi marittimi. Dan l-eżerċizzju meqjus bħala pass fit-titjib tal-kapaċitajiet ta' żewġ nazzjonijiet fuq bosta aspetti operattivi li jistgħu jiltaqgħu magħhom fil-Baħar Mediterran, bilan li tissaħħaħ is-sigurezza u s-sigurtà fir-reġjun, fl-istess waqt li jsaħħaħ il-kooperazzjoni bejn il-pajjiżi fir-reġjun u jwitti triq lejn aktar kooperazzjoni produttiva fil-futur.